Bħal kull sena, nhar il-31 ta' Marzu saret iċ-ċerimonja li tfakkar Jum il-Ħelsien. Minn kmieni qabel iċ-ċerimonja bdew jinġabru n-nies quddiem il-monument f'Xatt Tirris il-Birgu, ċerimonja li għal uħud saret tradizzjoni ta' kull sena. Għal-ħabta tal-10:30 il-banda u r-Riġiment tal-Forzi Armati telqu minn triq ix-Xatt Bormla parata li waslithom sa quddiem il-Monument tal-Ħelsien, xogħol l-iskultur Malti Anton Aġus. Ftit wara waslu l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Flimkien telgħu l-għolja tal-Ħelsien u f'riġlejn il-Monument tal-Ħelsien poġġew bukkett tal-fjuri. Dan fl-isfond tal-innu tal-Ħelsien biex bekk ingħatat tislima lil 38 sena ta' Malta ħilsa. Iċ-ċerimonja ntemmet bl-innu Malti. Ftit wara l-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca selmet lil dawk preżenti li ħafna minnhom ġabu it-tfal tagħhom. Hawn Coleiro Preca nstemet tappella lil folla ġibu l-tfal tagħkom għal festi nazzjonali. Intant xinkonna għaċ-ċerimonja ltqajna ma' Grace Pisani, bint John Pisani, li għal bosta snin kien jieħu ħsieb il-Monument tal-Ħelsien. B'nostalġija rrakkontat kif kienet l-għaxqa ta' missiera li jieħu ħsieb dan il-monument li jispikka quddiem il-Knisja ta' San Lawrence fil-Birgu. Kien joqgħu filgħodu kmieni mas-6:30 tella l-bandiera, mbagħad jerġa' jiġi xi l-5 niżilha, imma ħajtu dejjem ġo dik il-kamra biex jieħu ħsieb, kien jixellurna hu. U memorji sbieħ għandna tiegħu. Niftakru jagħmilhom ukoll. Ġifieri snin twalda.